Wara li fl-aħħar ġimgħat il-Ministru Carmelo Abela sab ruħu fl-aħbarijiet tista' tgħid kuljum, l-erba' filgħodu kompla bl-eżerċizzju biex jipprova b'xi mod jaljina lill-pubbliku u jikkonvinċih li l-allegazzjonijiet dwaru mhumiex importanti għaliex qed jaħdem ħafna. F'opinion piece ippubblikata fil-Gazzetta Malta Today, il-Ministru implikat li jgħen lill-kriminali f'attentat ta' serqa fejn kienu wkoll sparati tiri fuq uffiċjali tal-Pulizija għamel eloġu ma jispiċċa qatt lilu nnifsu. Wara dan l-eloġu Abela jikteb hekk. Uħud huma aktar interessati li joħolqu stejjer u sensazzjonaliżmu fuq Facebook. Dan huwa l-istess Ministru li f'nofs dawn l-allegazzjonijiet kollha sab lil Prim Ministru Robert Abela bħala t-tarka tiegħu. Ma jistax jissospendi lilu nnifsu sakemm il-ħaġa tiġi ċarata, anke jekk mhuwiex ħati, fis-sens in-nies iridu jsejrħu rashom ukoll li qed jiġu rappreżentati minn nies li ġenwinament qegħdin mhumiex ħatja ta' dal-affarijiet. Il-mistoqsijiet ta' sħabi qed juru kemm qed tiddeċiedi li ma tiddeċidix, Prim Ministru. Hemm bżonn li nagħtik spjegazzjoni. Carmelo Abela jtemm l-artiklu tiegħu billi jgħid li taħt it-tmexxija ta' Robert Abela u se jkompli jagħmel il-ġid tal-pajjiż. Il-Ministru Abela kien skomdu ferm meta f'dawn l-aħħar ġimgħat kien iffaċċjat minn ta' ġurnalisti dwar l-involviment tiegħu fir-reat li qed jissemmew allegazzjonijiet li hu qed jibqa' jiġħad. Fil-passat kellek aċċess għall-issuing ta' Kotek cards jew temporary Kotek cards fl-HSBC? Mela, jiena mhux qed hawnhekk biex noqgħod niddiskuti l-issues tal-ħidma tiegħi ġewwa l-bank. Jien mhux qed hawnhekk biex nilgħab dawn l-affarijiet, qed hawnhekk biex inservi l-pajjiżi u hekk se nibqa' nagħmel. Mhix qed nilgħab qed insaqsik imma jekk kienx hemm jekk kellekx aċċess għall-issuing ta' Kotek cards fl-HSBC. Ġifieri mhix xi ħaġa li għandha x'taqsam mal-ħidma tiegħek mal-Gvern, m'għandix taqsam mal-Partit Nazzjonalista, jekk inti fil-karga tiegħek kellekx dan l-aċċess. Mela, jiena nerġa' ngħid, 11-il sena wara min nista' noqgħod nilgħab għall-logħba tal-esponenti f'dan il-Partit Nazzjonalista u l-kriminali biex jippruvaw joħolqu l-aġenda tagħhom. Kellek jew ma kellekx iva jew dik kull marrit kelli jew ma kellix aċċess. Dawn mhux affarijiet niddiskutihom fil-pubbliku dwar il-ħidma tiegħi li kelli fil-bank. Iżda fid-dawl ta' dan kollu l-Prim Ministru għal raġunijiet li jafhom u biss jibqa' jiddefendi lil Carmelo Abela. Aġir li jfakkar ħafna fil-mod kif il-predeċessur tiegħu Joseph Muscat baqa' sal-aħħar joħroġ huwa Chief of Staff tiegħu Keith Schembri, illum akkużat blista ma tispiċċa qatt ta' reati.